Wara 30 sena mit-twaqqif tal-kunsilli lokali, din hija t-tieni darba li l-elezzjoni tal-gvernijiet lokali qed issir fil-lokalitajiet kollha f'daqqa. Eċċezzjoni hija l-Imdina fejn ir-residenti mhumiex jivvutaw għall-kunsill għax ikkontestaw 5 persuni, daqskemm iridu jiġu eletti kunsilliera. Fil-kumplament, 53 lokalità f'Malta u 14 f'Għawdex iridu jiġu eletti total ta' 471 kunsillier. B'kollox qed jikkontestaw 702 kandidati, l-aktar fisem il-Partit Laburista, segwiti mill-Partit Nazzjonalista. Id-daqs tal-Kunsill ivarja skont il-popolazzjoni. L-akbar kunsilli bi 13 membru huma ta' Birkirkara, il-Mosta, San Pawl il-Baħar u ta' Sliema. Kunsilli lokali oħra għandhom 11, 9, 7 jew li żgħar b'5 membri. ċaqliq fil-popolazzjoni fl-aħħar 5 snin wassal biex din id-darba se jiġu eletti 12 il-kunsillier aktar minn 5 snin ilu. Se jiżdiedu minn 5 għal 7 kunsilliera il-Kunsilli ta' Ħalaxa, tal-Pjetà u x-Xahar Għawdex. Il-Kunsill tal-Ħamrun se jikber b'2 membri għal 9 kunsilliera, waqt li t-tifsila tal-Kunsilli ta' Marsaskana, in-Naxxar u San Ġwan se jiżdiedu għal 11 il-kunsillier kull wieħed. Mill-banda l-oħra, il-Kunsill Lokali ta' Bormla se jonqsulu 2 kunsilliera biex minn 7 se jiġi b'5. Il-maġġoranza tal-votanti huma Maltin, daw kollha minn 16 sena l fuq. Madankollu ċittadini minn Stati membri fl-Unjoni Ewropea u ċittadini mir-Renju Unit irreġistrati li joqogħdu f'Malta għandhom dritt li jivvutaw biex jeleġġu l-membri tal-Kunsill Lokali ta' fejn huma reġistrati bħala votanti. Flimkien dawn il-barranin jammontaw għal madwar 100,000 mill-457,000 votant irreġistrat fl-elezzjoni għal kunsilli lokali. Minn dawn ma nġabrux 110,651 dokument tal-vot, jew 24%, biex it-total ta' persuni li llum huma eliġibbli jivvutaw fl-elezzjoni tal-kunsill lokali huwa ta' 346,692 persuna. Il-membri eletti tal-kunsilli lokali jkunu magħrufa kollha sa tmiem il-ġimgħa billi l-att tal-voti se jitqassam fuq 3 ijiem, nhar l-Erbgħa, l-Ħamis u l-Ġimgħa b'terz tal-lokalitajiet kull darba.